طيب ħanaqraw it-tielet minn sensiela ta' paraboli li Ġesu qiegħed jirrakkonta. Ġesu qal diversi stejjer, xi minnhom iferħuna bħal ta' dak liben illi abbanduna l-missieru mbagħad ma' allura u missieru feraħ bih. Din aktarx isservi bħala sejf ġol kuxjenza ta' dawk illi qegħdin warbu lil Alla. Isimgħuha. U Ġesu wieġeb u reġa' kellimhom bil-paraboli billi qal: Saltnet ismewiet hija mxebbħa ma' wieħed sultan li jagħmel bankett jew ikla tat-tieġ għal ibnu. U bagħat lill-sira tiegħu ħalli isejħu l-mistednin għat-tieġ u ma rridux jiġu. Reġa' bagħat il-sira oħra u qalilhom: Ejdu lill-mistiedna ara, ippreparajt il-fattra tiegħi, il-barrin tiegħi u l-oġġiela msemna tbiċċru u kollox jinsab ippreparat. Ejjew għall-bankett tat-tieġ. Imma huma ma taw ebda każ u telqu wieħed lill-għalqa tiegħu stess li ieħor għan-negozju tiegħu. U l-bqija qabdu lill-sira tiegħu imma ltrattawhom u qatluhom. U s-sultan irrabja u bagħat it-truppi tiegħu u qered il dawk il-qattiela u ħaraq il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-sira tiegħu: Il-bankett tat-tieġ huwa preparat, imma l-mistiedna ma kinux deni. Morru mela f'silbien it-toroq u dawk kollha li ssibu stednuhom għall-bankett tat-tieġ. U dawk li l-sira ħarġu fit-toroq u laqqgħu il dawk kollha li sabu, kemm ħżiena kif ukoll tajbin, u s-sala tat-tieġ imtliet bil-mistiedna għall-bankett. Ma xejn is-sultan daħal ħalli jara lill-mistiedna irreklinati, lemma hemmhekk raġel li ma kienx liebes libsa tat-tieġ. U qallu: Ħabib, kif dħalt hawn bla ma għandek libsa tat-tieġ? U tbikkem. Imbagħad is-sultan qal lill-attendenti orbtulu saqajh u jdejh u xtħuh fid-dlam libad. Hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Għax ħafna huma msejħin imma ftit magħżula. Amen. Qedtilkom ftit ilu kemm aħna bnedmin komplikati, komplessi, taħwida sħiħa. U fost l-affarijiet illi jisom anke huma kontradittorji fina huwa l-fatt illi aħna l-bnedmin reliġjużi u wkoll ħżiena. Mhux suppost. Mhux suppost, jekk inti reliġjuż mhux suppost inti ħażin. U jekk inti ħażin, x'importak minn Alla. U frattant, aħna l-bnedmin issibna dit-taħlita stramba bizzarra ħafna illi ma nistgħux ninħelsu milli nkunu reliġjużi u fl-istess ħin imjassrin għal ħażen. U xi ħaġa li Alla allura din jindirizza u jikkonfrontana bija kemm il-darba. Ħansemmilkom każ wieħed f'Iżajja kapitlu 1 vers 10 il-qudiem fejn Alla jindirizza nies li kienu reliġjużi, kienu jmorru fit-tempju u joffru s-sakrifiċċji u jħarsu l-festi tagħhom u kollox. Frattant Alla jakkużhom li kienu nies vjolenti u midinbin. Isimgħuha. Isimgħu kelmet is-sit u ħakkiema ta' Sodoma. Għatu widen għall-istruzzjoni ta' Alla tagħna, ja poplu ta' Gomorra. X'inhuma s-sakrifiċċji multiplikati tagħkom jgħid il-mulej? Jien imxebba bl-offerti maħruqa tal-bdabat u bix-xaħam tal-baqar imsemna. U ma nieħu ebda pjaċir bid-demm tal-barrin, ħrief jew mos. Meta tiġu biex tidru qudiemi, min jirrekjedi dan l-irfis fil-btieħi tiegħi? La ġibux iżżed offerti bla siwi. L-inċens huwa mistmer qudiemi. Il-qamar ġdid u s-sabat tagħkom, is-sejħa l-assembleji, minix kapaċi nissapporti l-inikwità, ġifi il-ħażen maqut mal-assembleja solenni. Nobot il-festi tal-qamar ġdid tagħkom u l-festi appuntati tagħkom, dawn saru tagħbija għalija. Fi Alla qiegħed iwarrab dan il-reċ ta' reliġjon il-għaliex qed jgħidilhom illi idejkom huma miksin bid-demm. Ħsiebhom biex jitolbu imma qalilhom se naħbi għajnejja minnkom.
Iva volja timmultiplikaw it-talb, mhux se nisma'kom. Għaliex għax kienu nies ħażina, u allura jgħidulhom inħasslu, tnatfu, talmu, għamlu it-tajjeb. Huwa d-dover ta' kull bniedem illi mhux jirreċta imma attwalment u realment jiddaħħal f'patt malla. Dan huwa il-sigriet meta aħna insibu paċi malla, Alla jiddaħħalna f'patt miegħu. Iddaħħalna fi ħbiberija miegħu u jagħmel dan bix-xandi tal-Evanġelju. Xi darba oħra b'xi mod jew ieħor twaslitilna din l-aħbar fenomenali illi Ġesu patta il-ġust minflok l-inġusti biex iressaqna lejn Alla. Il-bniedem midneb kapaċi jersaq li Alla imma bħala show. Bħala show. Qed jesprimi r-reliġjużità tiegħu b'ipokrezija. Imma Alla iressaqna lejh u jagħmilna illi nkunu miftemin, nkunu ħbieb flimkien. Fatti wieħed mill-profeti jgħid jistgħu tnejn jimxu flimkien jekk ma jkunux miftemin. Immaġina intu ħabibek mexxin flimkien ma taqblu f'xejn. Ma tistgħux timxu flimkien. Il-relazzjoni tagħna mal-Alla hija reali meta aħna naqblu flimkien. U Alla mhux se jbaxxi l-livell tiegħu tal-qudusija u l-ġustizzja tiegħu. Aħna rridu nabbandunaw il-ħażen u r-reċti tagħna biex attwalment iva b'fidi personali fil-feddej Ġesu Kristu ikollna sem mill-patt ġdid illi hu stabbilixxa. Patt ġdid illi bih ma nibqgħux barranin għal wedi Alla, imma attwalment ingawduhom. Attwalment inkunu nafu il-Alla ħaj u veru. Allura appena nemnu f'din il-parabola li temmen ġifieri li tirrispondi jew tattendi għat-tieġ ta' bin is-sultan. Appena aħna nemnu jew nilqgħu l-istedina Alla jistabbilixxi din ir-relazzjoni pattwali ħansejħilha, relazzjoni ta' patt, relazzjoni vitali magħna. Bir-raġun f'din il-qagħda David kien kapaċi jgħidlu l-Alla, o Alla tiegħi, fik nafda, tħallinix nistħi. Allora nkunu kapaċi nindirizzaw il-Alla b'dik il-konfidenza qaddisa illi aħna nafu li aħna milquwa minnu. Ġustifikati bil-fidi f'Ġesu Kristu, allura għandna sliem ma' Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Is-sejħa għassaltna u kif tafu għasew din li Ġesu dak kien is-suġġett, dak kien it-tema illi ħin kollu kien ikellimna dwaru. Is-saltna t'Alla jew is-saltna ta' smewwiet. U allura mistoqsija kruċjali kif ħanitlu fis-saltna? Ħanitlu fis-saltna bl-indiema lejn Alla u fidi f'Sidna Ġesu Kristu. Jew allura ħanirrispondu għall-istedina ta' dan il-bankett ta' din il-ċena fenomenali, ċena irjali, ċena illi s-sultan ipprepara għalina u hija ċena b'xejn. Ħafna nies jaħsbu illi tritmu bir-rigal. Dika aħna nagħmluha għal tiġin ta' pajjiżna illi tmu bir-rigal u kultant meta tirċievi xi stedina għal tieġ qed tibda tħokk rasek għax tajt mela għandi spiża ekstra llum. Jew dax-xahar. Imma din hija stedina għadmu b'xejn. Kollox huwa preparat. Kollox. Kollox huwa preparat. Huwa kollox gratis. L-idea illi Alla qed jurina l-bontà u l-ġenerożità u l-ħnina tiegħu permezz ta' tieġ jew permezz ta' ikla, tajjeb, Ġesu attwalment issellifa mill-profeti tal-Antik. Per eżempju, Iżajja, kapitlu 25, vers 6 jgħid, u s-sit tal-eżerċiti se jipprepara bankett jew pranzu abbondanti għal popli kollha fuq dil-muntanja. Bankett ta' mbit immaturat, taqtijat mill-iprem laħmijiet bil-mudullun, u mbit fin u maturat, tejli fux jiex nitkellem hawnhekk. Iva, għandna din l-istampa li Alla qiegħed ipoġġi l-abbondanza ta' ħnija tiegħu qudiemna. U
u aħna rridu nersu. Tgħidli ma x'ħajkun il-benefiċċju li nersu? Ara kif ikompli jitkellem. Il-mulej se jibla l-mewt għal kull żmien qed joffrilna il-mewt ma tmissniex. Qed jagħtina il-ħajja eterna fi bnu Ġesu Kristu. Jibla l-mewt għal kull żmien għax il-mulej Alla se jimsaħ id-dmuħ mill-wuċuħ kollha. U se jneħħi l-għajb tal-poplu tiegħu mill-art kollha għax issi jitkellem. Kwalunkwe ħaġa li tittorturana u ddejjaqna u tifrustrana hija riżultat ta' dnub. Meta aħna Alla jneħħi d-dnubiet tagħna u jnaddafna minnhom, allura hemmhekk għandna ħajja u ħajja bl-abbondanza. L-istess profeta Iżajja f'kapitlu 55 għandu stedin oħra. Jgħid intom il-koll li tinsabu bil-għaġġ. Ejjew għall-ilmijiet. U intom li ma għandkomx ebda flus, ejjew ixtru u kulu. Anke jekk m'għandniex flus, falluti totalment u hekk aħna qed jgħidilna ejjew ixtru u kulu, ejjew ixtru nbit u ħalib bla flus u bil-ħlas. Għaliex tonfqu l-flus għal dak li mhux ħobs? Għal qed ixanfarna hawnhekk. U jaf li ħafna nies huma preokkupati b'1000 proġett u b'ħafna interessi oħra u qegħdin jaħasra. Jasqu fl-ilma. Ħafna taħbit u ħafna ħela ta' enerġija u x'qegħdi jiksbu xejn affattu. Allura tgħidilha għalfejn tonfqu l-flus għal dak li mhux ħobs. U s-salarju tagħkom għal dak li ma jissodisfax. Issimgħuni bir-reqqa jgħidilna. U kulu dak li hu tajjeb u taxqu bl-abbondanza. Mejlu idintkom. Alla jrid li aħna nagħtu każ is-sejħa tiegħu. Li nagħtu każ l-istedina tiegħu. Ejjew għandi jgħidilna. Issimgħu sabiex tgħixu. U jien se nagħmel patt dejjimi magħkom skont il-ħniniet fidili murija lil David. Alla għamel patt dejjimi. Patt illi ma jiksrux. U jwiet li anke aħna fid-djufija tagħna iżommna dak il-patt. Pietru jassigurano jgħidilna li aħna protetti bil-qawwa tal-Alla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. Alla jrid illi iva minn issa stess ingawdu il-paċi miegħu u illi nersqu lejn il-mejda tal-abbondanza tiegħu. Min huwa daqshekk kibla allura? Jew insensat, jew ignorant, illi jirrifjuta invit irjali. Invit minant is-sultan, speċjalment jekk dan is-sultan huwa Alla nnifsu. Is-sultan ta' Slaten. Frattant għal diversi raġunijiet, kif tafu intom, ħafna jibqgħu bla ma jersqu. Ħafna. Jibqgħu mingħajr ma jersqu. Ekku għall-bniedem. Ir-rovinat fid-dnubu. Ir-rovinat. Il ma għadux jirraġuna sew. Fejn tidħol il-rabta, il-relazzjoni tiegħu mal-Alla huwa ignorant. Kapaċi jkun ignorant fil-kimika, u fil-ġeografija, u xjenzi, u fit-tissir, u f'ħafna affarijiet oħra. Ma fejn tidħol ir-rabta tiegħu mal-Alla, Pawlu jakkużana m'hemmx biża' tal-Alla quddiem għajnejhom. It-triq tas li ma jafuhiex. M'hemm ħadd li jagħmel it-tajjeb li lanqas wieħed. Il-bniedem, u qed ngħid għal bniedem mitluf, għal bniedem li għadu ma rafx il-grazzja tal-Alla fi Kristu, il-bniedem huwa reliġjuż, jaf x'inhu l-obbligu tiegħu, huwa wkoll ħażin. Għax għalkemm jaf x'inhu l-obbligu tiegħu ma jagħmlux. Ma jagħmlux. U dik hija l-kontradizzjoni. Nafu x'inhu għad-dmir tagħna u ma nagħmluhx u laqas irridu nagħmluh. Infatti ara xtejt il-parabola. Is-salta ta' Smawiet jagħmel xebħa wieħed sultan li jagħmel bankett tat-tieġ għall-ibnu. Bat il-sira tiegħu ħalli jsejħu l-mistiedna għat-tieġ u ma rridux jiġu. Tagħmel sens din. Għandek sultan u daw in-nies jazzardaw illi
jinjoraw lis-sultan. Ma rridux jiġu. Ħansemmu 4 raġunijiet minn din il-parabola li qrajna. Għala aħna l-bnedmin nibqgħu nisfidaw sfaċċatament l-awtorità tal-la fuqna. 4 raġunijiet. L-ewwel nett. In-nies ma jersqux jew ma jmorrux għal bankett tat-tieġ il għaliex ma jemnux fir-rikkezzi u fl-istravaganza tal-grazzja tal-Alla. Meta tgħidilhom maħfra b'xejn bis-saħħa tas-salib ta' Kristu, ħajja eterna bih waħdu, ma jemnux għax jgħidu kif jista' jkun. Ma dik hija l-grazzja soprabbondanti tal-Alla. Notaw vers 4. Reġa' bagħat il-sir oħra qalilhom ejdu lill-mistiedna qara, ippreparajt il-fatra tiegħi. Il-barrin tiegħi l-oġġiela msemna tbiċċru u kollox jinsab ippreparat. Kollox! Ejjew għall-bankett tat-tieġ. Ġifieri, Alla ħal inizjattiva. Irrid jonora lill-ibnu, għamillu tieġ, tajjeb, u prepara kollox huwa mħejji, Alla ħadem 100% u aħna rridu nirrispondu għal dik is-salvazzjoni kbira. Fatti fl-ittra lil-Lut hemm mistoqsija illi ma nistgħux inweġbuha b'mod adekwat. Kif nistgħu neħilsu jekk nitraskuraw salvazzjoni kbira bħal din? Kif? Ma tistax taħles. Vera? Illi dawna ingħatalhom dal-privileġġ għoli illi jkunu il-mistiedna speċjali tas-sultan. U rew illi ma jimpurtomx. U rew illi huma traskurati. Bħalli kieku xamru neħirhom quddiem is-sultan. U jgħidulu le. Nippreferu illi ma nirrispondux għall-istadina tiegħek. Allura dawn huma nies li jistmerru bi stupidaġni kolli ngħid. Jistmerru l-offerta divina. Għalet joffrina għotja b'xejn. Il-ħlas ta' dnub u għal-mewt, imma l-għotja b'xejn tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif tista' tirrifjuta? Kif tista' tirrifjuta? U allura il-bniedem b'din l-attitudni offensiva u insulenti kontra Alla tas-sema u l-art hija xi ħaġa xokkanti. Mhux kulħadd jagħmel hekk. Hemm iva nies illi jitaxqu fosthom aħna, nitaxqu b'din il-turija, b'din l-esibizzjoni tal-ħniena superba tal-lu ġvera. David kien wieħed minnhom lill-Alla jgħidlu inti tipprepara mejda qudiemi fil-preżenza tal-edewwa tiegħi. Unzjonajt li rasi biż-żejt, it-tazza tiegħi tfur, tassew it-tjieba u l-ħniena jiġu warajja il-jiem kollha ta' ħajti. U jinnammar fid-dar tal-mulej fit-tul għal dejjem. David kien qalbu mistrieħa f'Alla. Dera jafdaħ u kien jaf li Alla ta' bilħaq mhux se jiddeżappuntaħ. Dan il-roftiment insensat illi inti għandek stedina minn is-sultan u dik l-istedina tarmija mit-tieqa l-barra. Din ħafna drabi tassum il-forma ta' ateizmu prattiku. Ġifi in-nies jekk issaqsihom temmel li hemm Alla jgħidulek kifa. Imma mbagħad matul il-ġimgħa jgħixu bħalli kieku m'hemmx Alla. Ġifieri bil-sinhom jistqarruh għaliex għax huma reliġjużi. Imma mbagħad b'emilhom jiġħduh għaliex għax huma ħsiena. Il-konundru l-enimma tagħna l-bnedmin. Fil-moħħ imkabbar tal-mitlufa Alla għandu ftit li xejn sinifikat. Ftit li xejn. Forsi nfittxu meta jkolli bżonnu, ma mek hija tabbuża minnu. Mhux tfittxu, qed tabbuża minnu. Għall-iskopijiet egoistiċi tiegħek. Alla jrid li inti tonora lill-ibnu. Min iweġġaħ liben
għandu wkoll il-missier minn ma jweġħux lanqas iweġġaħ lill-missier li baqtu. Iċ-ċaħda jew il-rifjut li inti ma taċċettax l-istedina tas-sultan tirrifletti wkoll ċerta umiltà falsa. Ħafna nies ma jersqux għaliex jikklejmjaw li huma midinbin wisq biex tingħatalhom merħba fil-preżenza tas-sultan jew fil-festa tat-tieġ. Ma jifhmux il-grazzja u allura jinsulentawha. Jew huma wkoll letarġiċi ma jimpurtomx għaż-żiena, draw fir-reliġjon falsa li trabbew biha għalfejn jikkuppaw, għalfejn nitqanna, għalfejn għandi nqum minn posti. Dik l-attitudni fatali. Però hemm raġuni oħra għala il-bnedmin ma jaċċettawx l-istedina tas-sultan. Għaliex? Għax iħobbu jippreferu id-dinja bħala t-teżor tagħhom. Dak li imissu bidejhom u dak li jaraw bajnihom dak huwa li rridu. Dak huwa li rridu. Infatti vers 5 jgħidilna huma ma taw ebda każ tal-istedina, ma taw ebda każ u telgħu. Wieħed l-għalqa tiegħu stess u li ħora n-negozju tiegħu. Imma skużi, l-għalqa tiegħek ma kienx tistenna ġurnata, ma stajx ma mort l-għada. U n-negozju tiegħek ħajfalli għax tmur tattendi għat-tieġ ta' bin is-sultan. Ħafna nies, però dan il-mod insensat juru l-avversità tagħhom kontra Alla. Fil-verżjoni ta' Luqa għandu l-istess parabola imma xejra differenti, jgħidilna illi il-mistednin jgħidilna bdew iġibu l-skużi. Vera huma skużi. M'għandek ebda raġuni valida għala tirrifjuta stedina irjali. M'għandekx. U allura jekk inti tmur tiġib skuża. U l-iskuża tkun banali, l-iskuża tkun bla sens. Isimgħu da xejn. L-ewwel wieħed qallu xtrajt għalqa u għandi bżonn noħroġ nara. Kif xtrajt għalqa? U għadek qasbis rajta? Għax jiena qabel nixtri oġġett. Neżaminada xi qabel naħallsu. Skużi banali. Liħor għallu xtrajt 5 tiżwieġ gniedes u se nippruvhom, nirrikjestak tiskużani. Għal darb'oħra da xtara l-ħut fil-baħar. Vera? U liħor għallu żewġt mara u minħabba fek ma nistax niġi. Iva, ir-rabta bejn raġel u mara jampirka minn Alla. Imma hija saħta. Jekk dik ir-rabta umana tfixklek milli tkun marbut ma' Alla li ħalqek. Vera ewla. Dawn in-nies huma nies li qalbhom hija ppreokkupata b'interessi personali. Interessi personali, interessi ta' bħalissa huma nies materjalistiċi. Li jotta li huma affarijiet tanġibli, affarijiet li jarawha. Huma nies sekulari. Dak li qed jiġri f'did-dinja li huwa importanti għalija. Huma nies allura illi il-deċiżjoni tagħhom, l-għażliet tagħhom huma vera bażwija. Mhumiex ma ssibhomx apertament antagonistiċi għas-sultan, forsi ma jidawx bih, forsi ma jitkellmux kontrih, però ma jimpurtomx mill-ħwejx tas-sema. Sempliċement m'għandhomx ħin x'jaħlu. Għaliex in-negozju okkupa lil ħin kollu tiegħi. M'għandix ħin. M'għandix ħin għal affarijiet oħra. Wis inqas għal stedina rjali. Allora meta tibqa' indifferenti jew ġib skuża bil-pulit, tkun qed tirrifjuta. Tkun qed tgħidlu lis-sultan le. Le. Tkun qed tagħti darek lis-sultan. Ħafna nies iva ma jimpurtomx mill-unur u l-glorja u s-sebħ talla. Jimpurtom biss minnhom infushom. Sa fejn iwassal xiber imneħrhom. Vera, jaraw l-immedjat biss. Huma preġudikati
kontra Alla u l-priorità tagħhom hija fuq l-affezzjonijiet, il-proġetti, il-pjanijiet tagħhom personali. Nistgħu nilħu wkoll raġuni oħra għala l-istedina tas-sultan tant sabiħa, tant attraenti, tant stravaganti in-nies warbuha. Għaliex? Għaliex jobodu lil bin is-sultan. Joboduh. U kemm hawn nies bħalhom illum il-ġurnata vera? Illi saħansitra kontra kull evidenza jgħidulek Ġesu qatt ma eżista. Dak kien figura ħrafa li vvintaw għan-nies tal-antik. Vera, u li qam mill-mewt, dik hija leġġenda. Joboduh u jobodu l-qaddejja tiegħu bi-vjolenza. Vers 6. Innotaw. Vers 6 jgħid il-bqija qabdu lil-sira tiegħu immaltrattawhom u qatluhom. Meta qatlu lil-sira tas-sultan? Lil min attwalment? Ma' min kellhom xi jgħidu? Magħhom jew mas-sultan li bagħthom? Mas-sultan li bagħthom. Għalhekk Ġesu jgħidilna min jisma' lilkom jisma' lili. U min jilqa' lilkom jilqa' minn batni. U għalhekk dawn in-nies li immaltrattawhom u qatluhom kienu qegħdin juru issa b'mod sfaċċat bla mistija kemm lis-sultan ma jaħmluhx u ma jriduhx f'ħajjithom. Huma offiżi wkoll bil-persistenza u l-fittaġna tas-sultan. Is-sultan iva Alla f'imħabtu jiffittana u jibqa' jsus warajna u jibqa' jiġri warajna biex aħna nilqgħu l-offerta tiegħu issa li għandna l-opportunità. Ma ħafna nies isiru brutali. L-Alla ma jistgħux jattakkawh, walla jattakkaw lill-messaġġiera tiegħu. Għalhekk il-Knisja matul iż-żminijiet għandha storja ta' nies martri. Nies li mietu għal fidi tagħhom. Bħalma qal Ġesu fid-dinja se jkollkom it-tribulazzjoni. U fatt għaliex il-sultan li ħareġ l-invit għatteċ ħafna nies mhux talli ma jagħtux każ imma għandhom xi jgħidu b'mod dirett u sfaċċat kontra s-sultan. Dik hija il-gravità tal-ħażen fil-qalb tal-bniedem. In-nies kif għattilkom m'opponiex lil Ġesu Kristu meta mexa magħna fuq l-art. M'opponewx u ma rreżistewx għax feq il-morda jew fetaħ għajnej l-omja jew it-torox fejjaqhom jew tema l-nies imġewħa. Fatti meta tema n-nies imġewħa l-għada reġgħu feċċew biex jerġa' tihom frimi l-oħra. Ma għalfejn bagħduh Ġesu Kristu. U stess jgħidilna. Id-dinja tobodni għax nixed kontra tagħha li l-mejl tagħhom maħżiena. Nixed kontra tagħha illi l-mejl tagħha huma maħżiena. U għalhekk meta insoddu id-dnejna għall-istedina divina, dinja stedina unika matul omorna li tibqa' tiġina kull darba li naqraw paġa mill-Iskrittura, kull darba li nitkellmu ma' Kristjani ieħor. Hemm ħafna opportunitajiet illum u nibqgħu nirrifjutawha nkunu qegħdin nuru kemm aħna nies maqlubin. Maqlubin fil-vera sens tal-kelma. Dak li huwa ta' valur narmuh u dak li huwa banali nolluh mola smewwiet. U allura l-istorja li għalilna Ġesu il-reazzjoni tas-sultan kienet il-sultan irrabja u bir-raġun. U biex tippretendi? Li tinsulentalu lill-ibnu l-għażiż u jibqa' bħalli kieku mhux xejn, is-sultan irrabja. U bagħad it-truppi tiegħu qeret il dawk il-qattiela u ħraq il-belt tagħhom. U dan infatti finqas minn 40 sena iva, Ġerusalem sfat meqruda, hawnhekk qed jitkellem direttament għall-Lut. Ġesu kien ilu jistedinhom. Ejjew għandi. Jekk xi ħadd għandu laċ ħajġi għandu jixrob. Kull darba jirrifjutaw. Ma Alla infatti hawnhekk qiegħed iħabbar b'mod indirett illi l-belt
il-belt ta' Ġerusalemm kellha tinqered fis-sena 70. Alla esprima il-ġudizzju tiegħu fuq dal-poplu illi baqa' jirreżisti mingħajr indiema. Is-sultan imbagħad jgħid lill-sira tiegħu il-bankett tat-tieġ huwa preparat imma l-mistiedna ma kinux deni. Għaliex ma kinux deni? Għaliex? Għaliex urew kemm huma ta' bilħaq imħassra meta għandhom stedina tajjeb illi ma fijiex kondizzjonijiet, ma fijiex tittaqra between the lines, ma fijiex fine print, ejjew għall-ikla tat-tieġ. X'jista' jkun iżjed sempliċi minn hekk? X'jista' jkun tu li Alla juri tjubitu magħna, ejjew għall-ikla tat-tieġ. Frattan dawn il-nies urew li ma kinux deni. Taw prova kemm mhumiex f'pożizzjoni li jirċievu l-barka ta' Alla il għaliex baqgħu mingħajr ma resqu. Alla allura is-sultan jieħu azzjoni jerġa' aktar estensiva. Jgħidilhom morru mela f'silbien it-toroq, fil-crossroads. U dawk kollha li ssibu stidnu għall-bankett tat-tieġ. Mela qabel l-istedina kienet għal nies speċjali li s-sultan kien jafhom, tajjeb, u l-ikla tat-tieġ saret għalihom. Imissa is-sala da vojta. U allura morru u kull fejn issibu nies stidnu biex jitlu. Għajdulhom jiġu. Dawk li l-sira ħarġu fit-toroq u laqqaw il-dawk kollha li sabu kemm ħżiena kif ukoll tajbin, qegħdin tarawha. Kemm ħżiena kif ukoll tajbin. Int imstieden għall-ikla tas-sultan. U jgħidilna hawnhekk li s-sala tat-tieġ imbagħad finalment imtliet bil-mistiedna għall-bankett. Iva, finalment Alla se jkollu sala tat-tieġ mimlija ta' żbajda. Ix-xena finali jagħtina Ġwanni fl-Apokalissi jgħidilna illi il-mifdija, l-għadd tal-mifdija ħadd ma jkun kapaċi jgħoddu. Ħadd ma jkun kapaċi jgħoddu. Din hija l-istedina estiża lil nies li qabel ma kinux mistednin. Lielna il-ġentili. Il-Vanġelu ilu jixxandar u ilu jilħaq ġnus mal-erba' arkejn tad-dinja. Fost il-ġnus kollha l-Evanġelu qed jippenetra bil-mod il-mod bħal ħmira fl-aġna. Bil-mod il-mod beda żgħir, beda jinfirex, jestendi. Saħansita laħaq lilna. Infatti Ġesu qabel tela fis-smewwiet hekk qalilhom il-dixxipli. Qalilhom morru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu. Għalmuhom kull ma għallimtkom jiena. Ħatkunu xhieda tiegħi. F'Ġerusalemm, fil-Ġudea, fis-Sammarija, satru fl-art. U dinja, infatti kif naraw illum illi uliet Alla jinsabu prattikament f'kull pajjiż tad-dinja. Pajjiż kbir, pajjiż żgħir, pajjiż imbiet, pajjiż li ħadd ma jaf bih, hemm xi ftit li huma uliet Alla. Iva. Il-predikaturi illi jeħtieġ jappellaw lin-nies sabiex jindmu, sabiex jagħtu każ u jirrispondu għall-istedina tajbin u ħżiena. Għax anke jekk jidhirlek li inti tajjeb, l-istedina totta għalik. Għax m'intix tajjeb biżżejjed. M'intix tajjeb biżżejjed. Avolja jidhirlek inti forsi aħjar ma' ħadd ieħor u inti mara tad-dar miġbura u m'intix prostituta, jew inti raġel onest u mhux ħalliel, xorta waħda m'intix tajjeb biżżejjed quddiem Alla. Li għajnejh ma jittollerawx il-ħażen, vera? Alla jara l-qalb. U allura tajbija u ħżiena ejjew għat-tieġ. Hemm raġuni oħra. Għala in-nies ma jirrispondux sewwa għall-ikla tat-tieġ. L-aħħar fażi tal-parabola tafu li kien hemm
is-sala imtliet, is-sultan onora lill-mistiedna tiegħu, tħallat magħhom waqt il-festa tat-tieġ, però jsib il-dan ir-raġel kien qed jiżgarra bil-preżenza tiegħu. Għaliex għandkom tkunu tafu illi dakinhar in-nobli u r-rejiet meta kienu jistiednu lin-nies kienu jipprovdulhom ukoll anke libsa apposta l-okkażjoni. Tifhem biex żgur ma jkollokx għalfejn tom fuq flus. Però dan il-raġel l-eċċezzjoni, il-fula f'qara, għazzarda jidħol fis-sala tat-tieġ liebes kif kien. Liebes normali kif kien. Probabilment ir-raġuna li kif jittajjeb. M'għandix għalfejn noqgħod nikkoppa nilbes il-libsa irjali. U s-sultan qallu ħabib, kif tħaltaw mingħajr m'għandek libsa tat-tieġ? Ħafna nies jinfluwenzaw ruhom bil-Vanġelu. Jitħaltu ma' Kristjani oħra. Saħansitra jattendu regolarment fi knisja illi xandar il-Vanġelu fedelment. U jibqaw mingħajr ma jemnu l-Vanġelu f'qalbhom. Apparentament din hija okkorrenza mhix rari. Illi Ġesu hawnhekk juħsib biex jafżana illi ara ma tkunx bħal dak il-ħabib, illi bħal dak ir-raġel illi azzarda jmur. Meta s-sultan infatti taħ l-opportunità biex jispjega lil nnifsu. Spjegali, fissirli. Kif tħalt mingħajr libsa tat-tieġ? Dak tbikkem jgħidilna. Tbikkem. U laħwa meta nidru quddiem Alla fil-ġudizzju u taħseb li inti kapaċi tattendi għall-ikla tat-tieġ bil-libsa personali tiegħek, meta Alla jgħidlek kif ersaqt qudiemi biċ-ċraret maħmuġa tiegħek. Titbikka ma jkollok ebda raġuni, ebda skuża. Kien jaf. Ħafna nies jaħsbu illi iva jistgħu jkunu imħeġġin fir-reliġjon, jistgħu jkunu devoti u xorta waħda ma jkunux lesti li jitlibsu bil-libsa bajda tal-perfezzjoni ta' Kristu mogħtija lilhom b'xejn. Hija traċedja vera, hija traċedja għaliex anke Eżajija f'kapitlu 61 vers 10 jgħidilna se nifraħ qatih fis-sit, se nifraħ ħafna fis-sit. Għaliex? Ruħi se tażalta f'Alla tiegħi. Għaliex raġel saqsi? Għax libisni bil-bies is-salvazzjoni. Għal darb'oħra m'għandix dubju. Ġesu illi kien mitla tal-Iskrittura, kien jafa l-Iskrittura. U tal-istejja ħafna minnhom ikkomponihom u sawwarhom biex jiġbed dawk it-temi li kienu ħabbru l-profeti minn qabel u jippreżenthom qudiemna f'għamla ġdida. Alla libisni bil-bies is-salvazzjoni, kebbibni b'mantar tal-ġustizzja. X'inhu dal-mantar tal-ġustizzja? Illi jgħid itfa' fuqek dal-mantar tal-ġustizzja. Il-ġustizzja ġifieri inti tkun sewwa miegħu. Inti tkun magħdud qudiemu ġust u aċċettabbli qudiemu. Hija l-perfezzjoni ta' Kristu. Moti għalina bħalma jien tajtu dnubieti u issa sammarhom mas-salib u libisni bil-libsa tal-perfezzjoni tiegħu. L-iskambju tas-salib insejħulu. L-iskambju tas-salib, l-exchange. Jien tajtu ħżuniti u hu tani il-perfezzjoni tiegħu. Kebbibni b'mantar tal-ġustizzja, bħal magħrus jirtaqam b'girlanda, jiżżejjen b'girlanda u bħal magħrusa tiżżejjen bil-ġojjelli tagħha. Is-sewwa tagħna huwa moti lilna. Aħna ninsabu sewwa m'Alla għaliex Alla iġġustifikana bid-demm ta' Ibnu Ġesu Kristu. Pawlu kellu ħafna vantaġġi reliġjużi minn tfuritu, mit-trobbija tiegħu u isemmi ħafna minnhom.
Pero għal dawk issa jiena nistmon bħala żibel biex naraf il-Kristu. Pawl qed jgħidilna hawnhekk ma nissograx nidher qudiem is-sultan liebes kif jien. Irrid nkun liebes libsa xierqa għall-okkażjoni. Irrid niggwadanja l-Kristu u ninstab fih. Mhux li għandi l-ġustizzja tiegħi bħalli kieku jien kapaċi nsewi xturi malla. Kapaċi nillapazza u nirranġa u finalment Alla jilqani. Mhux dik il-kwistjoni. Mhux li għandi l-ġustizzja tiegħi dik derivata mill-liġi, ġifieri li jiena sensi sewa malla għax nosserva l-liġi tiegħu. Imma dik il-ġustizzja li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu, il-ġustizzja mingħand Alla ibbażata fuq il-fidi. Ġustizzja mingħand Alla. Alla li llibbisna bil-perfezzjoni ta' Kristu. Biex palma xed dwar Ġesu, dan hu ibn il-maħbub li fih sibt l-għaxqa tiegħi dawk li huma fih ukoll. U li jibsa bil-libsa tiegħu. Alla jkun kapaċi jgħid u bir-raġun fik insib l-għaxqa tiegħi. Għaliex fikom nara lill-ibni il-maħbub. Ħafna jikklejmjaw li jinsabu fis-saltna ħafna. Infatti Ġesu jgħid ħafna qed jgħidu li f'dak il-jum mulej ma x'għandanix f'ismek u f'ismek kaċċejna d-demonji. U Ġesu jgħidulhom qatt ma kont nafkom. Huma nies li jirresqu, daħlu u libsa tat-tieġ m'għandhomx. Xi traċedja. Meta aħna nibqgħu nieqsa milli nkunu imlibsa bil-perfezzjoni ta' ibnu Ġesu. Mhux il-ħeġġa reliġjuża, imma aħna qegħdin nobdu il-protokoll tas-sultan. Mhux jidhirlek inti il-fema tiegħek ma tiswix. Il-protokoll tas-sultan. X'irid Alla minnek? Alla biex jilqak fil-preżenza tiegħu trid tkun perfett daqs ibnu Ġesu. U minn issa ninsabu hekk. Bil-ġustizzja ta' Kristu ikkreditata lilna. Moddija lilna. Mogħtija fil-kont tagħna. Għaliex jiġri hekk illi għandek nies illi jinfluwenzaw ruhom jgħidu iva din okkażjoni sabiħa ħammur għall-ċena tat-tieġ. Ġesu jagħtina raġuni. Illi dana wara rċieva il-kastik tiegħu. Ġesu jikkonkludi billi jgħid għax ħafna huma imsejħin ma' ftit magħżula. Xi tfisser din? Ħafna huma imsejħin. Iva, l-istedina tilħaq il-ħafna nies. U ħafna nies jirrispondu, però mhux kollha jirrispondu kif suppost. Għandek il-sejħa ġenerali tal-Alla. Kull fejn jixxanda l-Evanġelju l-istadina qed tasal. U l-istadina qed tasal sinċerament. Għaliex għax Alla ma jħux biċi bil-kastik ta' ħżiena. Jew bit-telfien ta' ħżiena. Imma irrid li n-nies jersqu lejh. U frattant mhux kulħadd jirrispondi skont kif iridu Alla. Jiġifieri li jiġi u jissottometti ruħu għal ġustizzja ta' Alla. Imlibsin bil-ġustizzja tiegħu, maħduma lina fuq is-salib tal-Kalvarju. Ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin, bħalli kieku għandek ċirku kbir, dan huma l-imsejħin, imma mbagħad ċirku iżgħar ftit huma l-magħżulin. U rridu nassiguraw ruħna li ninsabu f'dak iċ-ċirku żgħir, mhux vera. Iċ-ċirku żgħir, Pietru stess jgħidilna għamlu irsistu biex tagħmlu s-sejħa u l-għażla tagħkom ċerti għalikom nfuskom, tkunu assigurati li intom tinsabu imsejħin u milquwejn u li għandkom il-libsa ta' Kristu, il-libsa tal-perfezzjoni tiegħu. Li m'għadekx qas m'għadek xejn affattu tafda fik innifsek jew x'kapaċi jagħmel ħadd ieħor għalik. Għaliex dan huwa pranzu b'xejn. Pranzu li Alla jistieden biex aħna nwieġbu għalih. Meta s-sultan
كلم ذاك الداك وقال له حبيب كيف دخلت هون من اللبسه التيج واللي هو بكم. بعد السلطان قال للاتندنت يربطوا له سقاي هو دايح يشطوه في الظلام في الباد امك سيكون عامل بكي والتازز تسنين. الاستدينة تعالى اللي نعوجوها وندوروها كيف يقبلنا احنا فلق ما نقعدوا عليها كيف نموتي علينا في الإفانجيليو يك نرفيوتاوا ديك حتكون الكندنة تاعنا. الاستاذ فانجيلو اللي توفرينا الحياة اترنا يك احنا نرفطاوه يو نبدلوه يو نعوجوه داك يكون الكندنة تاعنا. اشتخوخ في الدلامية تبرا الافيرتمنت التوسيات دوال الانفيرن في البيبيا نسمعهم من شفتين سيدنا جيسوس كريستو. بالكيكو دين الفيريتا تانت إيا ما تتومنش اللي البنيدم يك ينتلف هينتلف على الاترنتا في الباتيات ديمة. تانت إيا ما تتومنش اللي هلا ما هليش في دين إزايا يو جرميا يو البروفيت يو باولو يو إما ابنه ستاس اللي قال ينو الفيريتا ينو الفيريتا. والورا بس نراو في الفانجيلو تا ماتيو sensiela ta' twissijiet ripetuti ta' Ġesu f'okkażjoni differenti. F'kapitlu 8 jidilna li ħafna tiġu mill-vant u l-punent u se jirreklinaw mal-mejda flimkien ma' Abraham u Isaac u Ġakob f'saltna tismewiet. Misimgħu, imma uliet is-saltna dawk li derilhom li huma ġewwa bħalma ppretendew il-lut li għandhom ikunu u li tissaltna se jkunu mxħutin il-barra fid-dlam li bad, hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Nibdew nindunaw li Ġesu għandu dan ir-ritornell kważi dejjem qed jgħid l-istess ħaġa biex bħal meta inti ssammar musmar, daqqa wara daqqa wara daqqa, forsi din xi darba titwemmen. Li bħalma hemm ħajja eterna f'xirka mbierka u feliċi mal-ħalliq tagħna, hemm ukoll kastig dejjem għal dawk li jirrifjutaw l-invit tas-sultan. Kapitlu 13 jgħid li l-anġlijat jiġbru minn saltnatu tfixkil kollu dawk li jagħmlu l-illegalità, dawk li jagħmlu l-ħażen. U se jixtuhom fil-forn tan-nar, hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Ovvjament, metafora qed jgħidilna meta inti tibki għax miġuħ jew dispjaċut. Meta tażża snien ukoll meta tkun fuġih estrem vera. Ġesu jkompli jgħidilna l-infidil, l-għaddej infidil, se jaqsmu bċejjeċ u se jassenjalu postum l-ipokriti, hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Ftit aktar quddiem l-insib bla fejda xtuħ fid-dlam li bad hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Meta Ġesu deskriva l-ġudizzju finali illi aħna se nieħdu sehem fih. Imbagħad se jwieġibhom billi jgħid tassew ngħidilkom daqskemm ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar lanqas ma għamiltu miegħi u dawn imorru fil-kastik etern l-inġusti, in-nies ħżiena, il-miskredenti. Se jmorru fil-kastik etern imma ġusti fil-ħajja eterna. Ħajdikom ħaġa waħda. Il-kelma eterna, etern u eterna, l-istess kelma Griega aionios li tfisser għal dejjem. Bla tmiem. Daqskemm il-mifdija se jgawdu lill-Alla għal dejjem ta' dejjem ta' dejjem. Daqshekk ieħor mitlufa. Se jkunu fit-tbatijiet. Dil-verità tal-infern tagħmilna qalbna sewda. Iddejjaqna. Ja xokkanti. Ħafna nies jarmuha l-Bibja meta jisimgħu dwar din ir-realtà, jarmuha. Però għassa tal-argument ħanajdu li hemm infern. Ħanemnuh il-Ġesu, hemm infern. Għalhekk il-mewt tiegħu fuq is-salib hija tant prezzjuża.
biex jeħilsek minn dak il-kastik tal-waħx li hemm għal dawk kollha li jinsulentaw u jirrifjutaw l-istedina tas-sultan. Għalhekk, mingħajr l-infern, il-ħajja perfetta, il-mewt, id-difna u l-qawmi ta' Kristu ma jagħmlu sens. Għajdu li jagħmlu sens. Ikun hemm bżonnhom. Le. Għamin jekk il-bniedem jintilef u Alla jisparixxih u ma jibqax jeżisti, aħna raġunaw ngħidu, so what? Tajjeb. Ma mhux hekk. Mhux hekk. Bibja ma taraf ebda post ieħor li mill-qabar ħlief l-infern u l-ġenna. L-infern u l-ġenna. U fil-miġġa ta' Ġesu dawk l-erwieħ li jkunu milquha fil-ġenna, Ġesu se jintroduċihom biex jagħmru għall-eternità f'ismew ġodda u ġdida. Din hija l-pożizzjoni tal-Bibja u m'għandna għalfejn la nippillaw kontrija, din hija l-pura verità. Laħwa jibqa' l-fatt illi ħafna nies ma jridux il-Alla. Ħafna nies ma jridux il-Alla. Alla li ħarqhom u qiegħed isostnihom u jagħtihom mill-bontà tiegħu. Jitellgħalhom ix-xemx, jibgħatulhom ix-xita. Iżommhom b'saħħithom, jagħtihom impjieg, jagħtihom familja, jagħtihom erf barka. U Alla qed jistedinhom, ejjew, duru lejja u kunu salvati t-truf kollha tal-art. U jibqgħu ma jridux. Kif għadna fil-bidu. Il-bniedem huwa reliġjuż li l-Alla l-veru ma jridx iqimu, jispiċċa jqim Alla tfoloz u l-bniedem huwa ħażin. Il-bnedmin iħobbu d-dlam aktarx mid-dawl għax hemm ilhom huwa ħażin jgħidilna Ġesu fiġ-Ġwan it-tlieta. Il-bnedmin iħobbu d-dlam, jippreferu d-dlam. Meta neħu moħħna il-bniedem huwa essenzjalment tajjeb. M'għandniex. U għalhekk li bent Alla niżem ismewwiet għalina l-bnedmin huwa s-salvazzjoni tagħna. Allura żewġ affarijiet. Tkunx wieħed illi tħobb id-dlam. Bħal għamlu dawn il-mistiedna tajjeb illi marru għax-xogħol normali tagħhom jew qatlu lil għaddejja, tkunx wieħed minnhom. Aħrab mir-rabja li ġejja. Aħrab mir-rabja li ġejja. Waħrab issa. Aħrab issa. Għaffari ma tifhimx kollox, miskuża, hu azzjoni issa. U t-tieni ħaġa qis li ma tkunx wieħed minn dawk li minn għalik tridu lis-sultan. Meta infatti tkun tridu skont l-aġenda tiegħek. Ħafna nies iriduh lill-Alla skont l-aġenda tagħhom. Jekk Alla jkun il-pupazz tagħhom biex jaqdihom u jservihom, iriduh. Imma biex jissottomettu qudiemu u jqimuh u jkun il-ferħ uniku tagħhom, le, għax jippreferu mbagħad affarijiet oħra. Imma Alla jgħidilna jew bl-Evanġelju jew xejn. Jew bl-Evanġelju jew xejn. L-Evanġelju jgħid li aħna ġustifikati b'xejn, Alla jodna bħala ġusti b'xejn il għaliex kien hemm ħadd ieħor li ħallas għalina Ġesu Kristu. Għalih is-salvazzjoni swietlu ħajtu. Għalina hija b'xejn. Ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li hi fi Kristu Ġesu. Amen.